ton konfrontattiv u tonalità dispreġġattiva li d-deputati bil-qiegħda qudiemu, il-kap tal-Oppożizzjoni għażel li jibdel seduta kommemorattiva dwar il-100 tal-Parlament Malti f'waħda partiġjana. Deputati mixtrija, Sur President, il-ftit għodda illi għandna biex naħdmu dan ġibtuhom farsa. Kif tridhom jiftħu ħalqhom jekk xtrajtuhom kollha. Fil-preżenza ta' diversi ex-speakers minn kull sfond politiku, Bernard Grech ħadda qatta bla ħabel kontra d-deputati tal-Gvern u ntefa' f'daqdija negattiva fejn għalih fil-pajjiż u l-Parlament kollox sejr ħażin. B'hekk żamm konsistenti mal-istil negattiv tiegħu. Għandkom raġun ma tkunux komdi tisimgħu dan id-diskors. Għandkom raġun ma tkunux komdi. Qegħdin jgħidulkom xebbajtuna. Id-diskors ta' Bernard Grech stona ma' dawk ta' qablu. Qabel il-kap tal-Oppożizzjoni tkellem id-Deputat Prim Ministru fid-dawl li l-Prim Ministru Robert Abela jinsab l-Iskozja f'isem pajjiżna għal laqgħat tal-COP26. Id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn sellem politiċi miż-żewġ naħat tal-Kamra li tul is-snin taw kontribut għall-iżvilupp demokratiku ta' pajjiżna. Ġganti fl-istorja politika ta' pajjiżna illi jimlowna bunur. Ipoġġu wkoll pis fuq spallitna biex nżommu għoli x-xogħol u l-isem ta' din l-istituzzjoni. Chris Fearn tkellem ukoll dwar passi li ħall-Gvern preżenti biex jiżdied l-iskrutinju fuq il-membri parlamentari u bidliet biex il-Parlament ikun iktar rappreżentattiv tas-soċjetà. Fost oħrajn bliġi storika biex in-nisa ikunu iktar rappreżentati, hawn semma wkoll l-ħtieġa ta' iktar diskussjonijiet biex insaħħu s-sistema demokratika. L-Speaker attwali Angelo Farrugia spjega l-iżviluppi li saru fil-Parlament tul dawn l-aħħar 10 snin, b'mod partikolari l-awtonomija tal-Parlament u żieda ta' trasparenza fl-operat tal-Parlament. Fit-tmiem is-seduta l-Speaker Farrugia sellem lil diversi ex-speakers u tagħhom munita kommemorattiva. L-istess munita taw wkoll lid-Deputat Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni biex is-seduta ingħalqet b'sinjal simboliku mis-sedja li rrikonoxxiet il-ħidma ta' diversi politiċi lejn pajjiżna irrispettivament mill-kuluri politiċi.